Fidejja għandi Bluetooth speakers ta' ditta Bose il-ġodda il-Bose Soundlink Micro. Qed ngħixu f'dinja mimlija Bluetooth speakers, allura ħafna dettalji jagħmlu differenza meta niġu biex nażlu l-Bluetooth speaker għalina. Kull prodott li ħarġu Bose taf garantit għandek sound ta' kwalità tajba ħafna. Nibdew nara bil-features. L-ewwel nett, hemm 3 modelli, miswed, hemm blu u hemm oranġo. Jien għandi l-blu u oranġo. Bħala devices mill-ewwel għalhekk kont qed nilgħab bihom fil-bidu tal-feature huma very durable. Jiġifieri magħmulin minn materjali huwa kollu rubber tista' twaqqagħhom u ma jiġrilhom xejn. Għalhekk kont qed nissogra. Bħala device huwa wkoll waterproof u dustproof u koll għandu strap magħmula minn rubber b'saħħtu li prattikament impossibbli li tqaċċata. U b'hekk tista' wkoll torbot id-device fejn trid. Infatti jien pruvaħ ma' jdejh mar-rota u mal-basket. Huma ddiżinjati għal kulħadd imma perfetti għan-nies li jħobbu hiking, jew imorru bir-rota, jew imorru xi spot viċin il-baħar fejn hemm ċans jixxarraf ftit l-ilma, kif ukoll żgur mhux ħajah. Għana ftit specifications, l-iktar ħaġa li ħafna jisiħarsu lejha l-batterija. Dawn il-Bose Soundlink Micro jtuk sa 6 sigħat PLAYTIME, jiġifieri tista' jkollok id-diski għal 6 sigħat. Ukoll jekk inħarsu lejhom bħala features għandek il-volume up volume down qegħdin faċċata, jiġifieri easy access. Għandhom buttuna fin-nofs li tista' tintuża biex inti tkellem lis-Siri jew inkella l-Google Assist, jiġifieri jekk tafasa il-microphone inbuilt ta' dan id-device jieħu l-vuċi tiegħek, ħajibgħat il-command lil Google Voice Assist u ħadd irrispondik fuq l-speaker. Ukoll ovvjament jekk inti tirċievi xi telefonata peress li l-microphone ukoll hija tfaċċata tista' titkellem u tisma' telefonata mingħajr problemi. Għandek mbagħad fuq power button, għandek il-Bluetooth button biex tipperja mad-devices u meta tixalu kull darba tixalu bil-vuċi ħatajdlek kemm fadallek battery power. Battery 90%. Jiċċarġjaw b'USB tradizzjonali li huwa importanti llum għax kull fejn tmur kważi daw il-wires qed insibuhom. Jekk għandek snake kif għandi jiena, tista' tagħżel feature jismu Party Mode. Party Mode. Ġifieri l-speakers kollha jikkonnettjaw flimkien ħajdoqqu l-istess diska. Party Mode. Jew inkella tikollok left u right speaker biex ikollok stereo effect. Stereo mode. Left, right.